Fi żmien 3 snin dan il-Gvern irnexxielu joħloq 20,000 impjieg, ammont li mistenni jiżdied sa tmiem din il-leġislatura. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-isfond li aktar kmieni din il-ġimgħa ħarġet statistika li tirrifletti s-suċċessi li qed jikseb il-Gvern f'dan il-qasam. Aħna fi 3 snin irnexxina noħolqu 20,000 impjieg. Jiġifieri mhux f'5 snin għamilnihom veru ma għamilnihomx f'5 snin. Għamilnihom fi 3 snin. Jiġifieri dak illi ħajinħoloq fis-sentejn li għatfadal din leġislatura huwa kollu mirbuħ għax diġà akkwistajna dak li l-Gvern ta' qabel kien irnexxielu jista' f'5 snin. Irrimarka suċċess ieħor dak fil-qasam tat-turiżmu u l-fatt li f'Ġunju l-inflazzjoni baqgħet stabbli li jfisser li fil-waqt li jiżdied ix-xogħol in-nies qed ikollhom iżjed flus fil-but. Tkellem dwar żewġ riformi importanti, ir-riforma fid-Dipartiment tal-Artijiet u l-liġi tal-istandards fil-ħajja pubblika. Dwar ir-riforma fid-Dipartiment tal-Artijiet, il-Prim Ministru rimarka kif din se twassal biex ikunu indirizzati problemi serji li dejjem iddominaw f'dan il-qasam għal bosta snin. Dwar il-liġi tal-istandards fil-ħajja pubblika, Joseph Muscat qal li fil-waqt li l-liġi maħsuba biex il-Parlament jimxi l-qoddim hija ironika li għandna oppożizzjoni li qed tikkritika, l-istess oppożizzjoni li titkellem tant fuq standards, però meta affaċċjata b'ċanfira tal-Awditur Ġenerali fuq Chris Said ma tagħmel xejn. Din hija sintomatika ta' politiku tal-elit, politiku parti mill-establishment li jaqbeż biss għal dawk qrib tiegħu u jidawwar id-diskors skont kif jaqbel lilu. Dwar is-sitwazzjoni fit-Turkija, il-Prim Ministru qal li flimkien ma' mexxejja Ewropej iddiskutaw dak li seħħ fil-pajjiż u kien hemm qbil li huwa inaċċettabbli li jsir kolb ta' stat fuq gvern elett demokratikament. Għajnejn il-komunità internazzjonali qegħdin fuq it-Turkija li se tosserva kif il-gvern se jsaħħaħ il-prinċipju li hu kien elett demokratikament. Kien hemm l-appoġġ internazzjonali għall-istituzzjonijiet demokratikament eletti huwa kruċjali li kemm il-Gvern Tork kif ukoll dawn l-istituzzjonijiet kif jgħidu bl-Ingliż they show restraint. Jiġifieri issa fil-waqt li wieħed jifhem li jittieħdu l-miżuri kollha sabiex tiġi assigurata s-sigurtà tal-pajjiż wieħed imbagħad ma jridx juża din l-istorja dawn l-avvenimenti bħala skuża għal xi crackdown awtoritarja fuq is-soċjetà ċivili u fuq il-forzi oħra li jużaw mezzi demokratiċi sabiex jesprimu il-kritika tagħhom. U dik ħajkun kejl importanti li bih il-Gvern Tork bl-istess mod li intwera appoġġ sħiħ mill-komunità internazzjonali u ħafna mill-komunità internazzjonali inkluża l-Unjoni Ewropea ħajġi mkejjel mill-Unjoni Ewropea stess fis-sigħat u fil-jiem li ġejjin.